Fost inizjattivi li l-Gvern qed jimplementa bil-għan li r-rata tan-nisa b'impjieg tiżdied hemm dik tal-lif tal-maternità. Proposta li permezz tagħha r-rata tal-benefiċċju tal-lif tal-maternità se tiġi ekwivalenti għal paga minima nazzjonali. Fil-fatt din il-miżura se tapplika wkoll għal nisa self-employed. Iżda li liem il-benefiċċju innifsu din il-proposta se tassigura li n-nisa ma jibqgħux ikunu żvantaġġjati meta japplikaw għal xi impjieg. Dan għaliex propju l-Gvern se jwaqqaf fond speċjali biex minnu jitħallas il-benefiċċju tal-lif tal-maternità. Liema fond se jkontribwixxu għalih il-kumpaniji b'kontribuzzjoni żgħira għal kull impjegat tagħhom. Tkellimna ma' Dorissa Mudbonnici mill-Assoċjazzjoni Maltija tan-nisa fin-negozju. Pass il qudiem minn kif kien qabel. Xorta l-employer se jħallsu ma ġiet mifruxa fuq area vasta iżjed. Lajna l-inqas minn dak il-fatt li meta tagħmel interview il-mara jew raġel li jkollok quddiemek m'għandekx dik id-diskriminazzjoni li int se tħares lej il-mara bħala iktar burden biex timpjega. Tal-istess opinjoni pożittiva kienet Jane Kirkop ta' Sapphire Real Estate. Dini għalija kienet good news, għalkemm jiena mustangawdi minna għal-mħabba l-età tiegħi, però nemmen li dawk in-nisa li ħajibdew il-negozju tagħhom u forsi jippjanaw għall-familja għandhom moħħhom mistrieħ. Il-moħħ wara Smoochie Drinks Sandra Zammit ukoll kellha reazzjoni pożittiva għal din il-miżura, iżda ħeġġet għal attitudni aktar holistika fl-inizjattivi tal-Gvern. L-idea hija tajba għax il-fatt li tispiċċa forsi ċerta employees jispiċċaw jażlu rġiel iktar minn nisa minħabba din ir-raġuni. Missa rridu nmorru oltre dik, it-training, speċjalment fejn għandek xi ħadd skilled. Għax dak jiswi ħafna lill-employer.